Biftehim mal-kumpanija tat telekomunikazzjoni Melita, l-Ministeru għall-Edukazzjoni se joffri teknoloġija avvanzata ta' internet b'saħħtu lil 120 skola tal-Gvern b'investiment ta' ftit aktar minn 5 miljun euro. Dan huwa pass importanti biex insaħħu t-tagħlim interattiv li jagħtu l-għalliema l-itfal tagħna, saħaq il-Ministru Evaris Bartolo f'konferenza tal-aħbarijiet. Spjega kif il-konnettività hija importanti kuljum u mhux inqas fil-qasam edukattiv. Irridu nippreparaw l-itfal għad-dinja tagħna li diġà laħqitna llum, saħaq il-Ministru responsabbli wkoll mis-settur tax-xogħol. L-iskejjel involutu huma f'livell ta' kindergarten, primarja, sekondarja u post-sekondarja. L-investiment huwa fuq medda ta' 5 snin u l-iskejjel mistennija jibdew jaraw titjib fit-teknoloġija tal-internet fi żmien mhux imbiegħed. Wieħed jantiċipa li mis-sena d-dieħla ġifieri għal-ħabta ta' Jannar l-iskejjel se jibdew iħossu dan it-titjib. Se jkun hemm tibdil fl-infrastruttura biex tkun iktar fast, iktar reliable, iktar aċċessibbli sabiex l-għodot li aħna qegħdin nużaw fl-iskejjel biex insaħħu t-tagħlim li qed isir fil-klassijiet tagħna ikompli jitjieb kif sar fi snin preċedenti imma rridu nħarsu l-qudiem biex l-esiġenzi tal-lum u ta' ikunu indirizzati. Din it-teknoloġija aktar ta' min jorbot fuqha tal-internet mistennija taħdem id fit modda oħra li għandhom it-tfal fl-iskejjel fosthom dawk tal-primarja mir-raba' sena l fuq fejn permezz tat-tablet ikomplu jiżviluppaw ħiliet tant importanti għal ġejjieni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.